lesti għal ftit eżerċizzju, jien għandi bżonn ħafna eżerċizzju wara il-ħafna jkelli qegħdin nikkunsbaw bħalissa. Telespettaturi tagħna dejjem jitolbuna sabiex kemm jista' jkun forsi nkunu nistgħu nagħmlu xi ħaġa biex inkunu nistgħu ngħinuhom jiċċaqalqu ftit. Ħa naraw Matteus Grasso x'għandu preparat għalina biex forsi nkunu nistgħu fi ftit ħin nagħmlu xi ħaġa għal ġid tagħna nfusna. Kif int Matteus? Jiena tajjeb ħafna intom orrajt? Ħsibtek se tixxatjani dawn jien, ħsibtek se tagħlaqni. Tajbin. Lex, qed nara l-iskrin imdellek. Il-monitor nasa tiegħek. Inti bqajt għaddej bl-eżerċizzju x'hekk? Bqajna għaddejjin, fil-fatt kulħadd mill-kelma jaġġa u hekk jidher, jiġifieri anke fejn tfol l-exercise tiskansa kemm hawn nies għall-grazzi tal-Alla anke f'pajjiżna stess Anġela. Li ma qalu issa eżatt u issa kollox magħluq u mbagħad li jerġgħu jiftħu nerġa' nkompli li qed jgħidu issa probabbilment għandi iktar ħin. Għandi aktar anke ċans li nispira l-tfal tiegħi għax ħafna minna għandhom anke tfal jiġru magħhom u jgħidu issa ċans li tfal. U qegħdin naraw ħafna filmati ta' ġenituri jagħmlu l-eżerċizzju ma' tfal li hija xi ħaġa sabiħa illi naturalment huwa ftit quality time anki qed nagħmlu xi ħaġa l ġid magħhom. U l-eżempju l-kaxkar, jekk jiena ġenitur pereżempju li tista' minix, inutli ngħid li tfal iċċaqalqu u jiena ma niċċaqlaqx irdu jaraw l-eżempju. U allura dan huwa opportunità kbira anke għal ġid ta' tfal jiġifieri u sempliċement nofsija 3 darbit fil-ġimgħa dak li jkun isiba normalment. Allura qed naraw ħafna dan it-tip ta' progress ukoll. U x'tip ta' eżerċizzi għandna nagħmlu għaliex aħna nifhmu wkoll li id-dar tagħna mhijiex ġim, allura jista' jagħti l-każ li m'għandniex apparat illi normalment jintuża fil-gyms, imma bi ftit forsi naf kont qed nara filmat dil-ġimgħa għallek jekk m'għandekx apparat taqbad żewġ bottijiet tal-preserves u ibda għamel xi ħaġa. X'tgħidilna inti dwar dan? Bellessa, fil-fatt anka ħan istiden naqra d-direttur xin joġbu dejjem għax preparajna filmat ta' ideja tek prattiċi biex dak li kun jista' jarhom. Kif qed tajjeb inti, kull manna bżonn l-aktar huwa ġisimna stess. Issa, jekk dak il-ġisem nistgħu nagħmlulu daqsxejn iktar ta' sfida, daqsxejn iktar ta' challenge billi nużaw jew żewġ tiflixken tal-ilma, jew żewġ tiflixken bir-ross, jew xi ġerikin ta' sapun. Awtomatikament ħajkun hemm iktar minn din l-isfida, allura ħanamlu aktar progress u r-riżultati ħajġu aktar malajr. Mela, għalhekk jintużak dak l-apparat. Ħanibdew naraw il-filmati illi preparajtilna biex inkunu nistgħu niggwidaw lit-telespettaturi tagħna ta' x'jistgħu jagħmlu d-dar. Eżatt, fil-fatt hawnhekk qegħdin jiena u l-kollega tiegħi Coach Kirstis, dan huwa sempliċiment movimenti li anke kien qumu issa minn bil-qiegħda Anġela minn qed jara l-filmat ta' nistidnu jqum, jista' jibda jagħmilhom. Hekk qed jagħmluha hekk qed jagħmluha iva. Għanna l-John u l-Joe, għanna l-John u l-Joe bħalek eżatt qegħdin narhom. Ħalli għalihom. Illi da sempliċement għax aħna ma qbadniex niġru mill-ewwel pereżempju, imma sempliċement qed niġġebdu qed nagħmlu stretching, dak huwa moviment li nistgħu naqbdu nagħmlu iva anke mal inqumu minn bil-qiegħda. Jiġifieri hemm xi fejn warming up, etc. U tajli da xużu għandu. Mela, dan minkejja li jessaċ mhuwiex xi eżerċizzju li ħajjiffurmak, il-fatt li inti kont qiegħda bil-qiegħda, normalment da tħoss ajma lem ajma law. U dan il-moviment ħajjerġa' jġebbet il-muskoli biex inti terġa' tħossok aħjar. Jiġifieri anke il-mood tagħna kif inħossuna ħajkun awtomatikament qiegħed aħjar minn qabel. Ħafna nies jgħidulna wkoll Anġela, isma' malli bdejt niċċaqlaq, filli kont qiegħda mitfuna jew mitfun ġo xi problema. Iċċaqlaqt naqra u apparti li bdejt inħossni aħjar, bdew ukoll jiġuni idejat ġodda u idejat aħjar ta' kif nista' nsolvi dik il-forsi problema. Inti qed tara bħalna l-eżerċizzi li qed inxandru u naqsmu mat-telespettaturi tagħna. Għal xi huwa tajjeb allura dan l-eżerċizzju aħna qegħdin fuq sieq waħda qed niġbdu sieqna lura, isna qed inġebdu il-muskolu tal-parti ta' fuq tas-saqajn. Għal xi huma tajbin dawn? Bellezza, mela iktar ma noqogħdu bil-qiegħda, iktar jibda ajma lem ajma law. U meta ħna nagħmlu dak jgħidulu stretching kif qed naraw hemmhekk. Okay, all right. Qed nistreċċjaw il-koxxa minn quddiem, issa l-koxxa minn wara. Awtomatikament, apparti li qed ngħidu lil ġisimna isma' għaddi d-demm lejn dawk il-muskoli għax qed inħaddimhom. Mela l-uġieħ ħajonqos. Però anka ħajitla ċertu ossiġnu dem anka fil-moħħ Anġela. Allura ħanħuna aħjar
ħanirraġunaw aħjar, ħajkonna burdata aħjar, sempliċement kif qed tara inti kważi għadna fl-istess post illum. Ekku. Fil-ġimgħat li ġejjin anke nagħmlu eżerċizzji oħrajn illi letteralment jużaw anke l-muskoli iktar milli sempliċement iġebduhom, però għallum bdejna b'sempliċement daqsxejn stretching sempliċi. U kemm idumu għax qed narak qed not ftit mhux ħażin jiena sakemm qed tagħmlu dawn l-eżerċizzi? Eżatt. Normalment nżommu 15 sekonda f'kull pożizzjoni. Okay. Jiġifieri jekk dak li jkun iżomma l-kwart ta' minuta kollox u mbagħad jibdel. Mela pereżempju hawnhekk qed niġbed jiena qed inniżel dari u b'dak il-moviment qed niġbed ħafna issi li qiegħda fuq wara. Jiġifieri qed inħoss il-koxxa ta' wara net l-aktar li għandha taħdem. Imbagħad wara 15 sekonda bejn wieħed u ieħor kif qed naraw issa biddilna s-sieq. Jiġifieri jista' jsir kif qed ngħidu minn kullum kien 15 sekonda kollox. Vantaġġ ieħor Angela huwa illi anka ħanibqgħu ntejbu s-sistema umanitarja. Anka Prof Gawċi kemm darba qaltilna fi press conferences illi fost interventi oħrajn in-nies qed ifiequ għax ġo fihom għandhom l-immune system, is-sistema umanitarja li hija b'saħħitha. Mela il-ġisem huwa armat, għandu dik l-armata ġo fih illi kapaċi jirreżisti jew jiġġieled il-mart. U l-exercise dak huwa regal kbir li għatina wkoll Angela li tgħidilna il-ġida tagħna kontra l-mart, jiġifieri kemm huwa importanti. Ekku. U fil-verità mhumiex xi tip ta' exercises illi jirrikjedu ħafna xogħol jew ħafna strapazz qed nirreferi għal persuni li forsi ma jkunux jistgħu jew jifilħu jiċċaqalqu ħafna dawn huma tipi ta' eżerċizzji li jistgħu jagħmlu. Bil-eżatt, dak kien l-iskop Angela fil-fatt illi użajna ftit eżerċizzji illi dak li jkun diment li jista' joqgħod fuq saqajh jista' jagħmilhom 100%. Bħal dejjem, bħal kwalunkwe exercise ieħor, min jaf illi għadda minn xi operazzjonijiet jew min jaf illi jbati minn xi ħaġa jien naf wasal xi replacement għal xi hip replacement. Dejjem jieħu parri minn tobba u fiżjoterapisti qabel jagħmlu kwalunkwe eżerċizzju ta'. Però dawn normalment huma bażiċi ħafna m'għandux ikun hemm wisq problemi għal min jista' joqgħod bil-wieqa. Tajjeb, issa nixtieq messaġġ pożittiv minn naħa tiegħek lil dawk it-telespettaturi tagħna illi qegħdin ġewwa d-dar u kemm importanti li nibqgħu pożittivi biex finalment immorru lura anke għall ħajja tagħna ta' kuljum. Prosit Angela u grazzi. Li ħanipprova ngħaddi huwa messaġġ ta' perspettiva. Mela, dan iż-żmien ħajgħaddi, żgur. Jiġifieri aħna fi żmien jien naf xahar oħra nittamaw falla illi nkunu fil-ħajja normali. Issa, la ħajgħaddi xorta, għandna żewġ għażliet. Jew jgħaddi u ngħidu ara naqra x'għamilt jew x'ġarali daw ix-xarej flok ma jiena użajt il-ħin biex ġejt aħjar. Forsi żbugajt wisq flikel, ma ċċaqlaqx, qatt noqgħod ninnervja u nisħet il-moment li twelist f'dan il-perjodu. Ifimni, però jekk inkunu żvugajna flikel, jekk forsi tiġi ġimgħa illi ma nkunux qed inħossuna tajjeb u naturalment ma tagħmel xejn, ma tkunx waqt id-dinja kif jgħid il-Malti. Ukoll, ma hux falek. Allura jien nista' ngħid ara qatt noqgħod nibki xortija u qatt noqgħod nistħi jew nisħet il-moment ta' x'għamil ta' x'darba minnhom tgħid kemm kilt u l-għadu jgħid kemm irġgħet kilt, jew nista' ngħid isma'. Dan il-perjodu jiena waqajt tfarfart u komplejt. Allura jista' jkun illi dan iż-żmien jista' jservi ta' talima u ta' anka ta' progress illi ngħidu jiena pereżempju iċċaqlaqt aktar mela bdejt inħossni aħjar, forsi tlift xi kilo lemmulaw, forsi anka skoprejt kemm kapaċi nagħmel affarijiet laqqas diskelli idea li naf nagħmilhom. Forsi jiena anka tajt eżempju tajjeb ħafna li tfal tiegħi illi llum il-ġurnata, grazzi għal żmien il-Covid, illum interessati illi jibdew jew jkomplu xi sport. Ġifieri, ta' żmien ħajgħaddi dejjem, skont kif jgħaddi. Jew jgħaddi u ma tallimna u ma minna xejn minnu, jew jgħaddi u ħadna t-talimiet li hemm bżonn u għamilna ħafna progress. L-għażla hija dejjem tagħna, Angela. Tajjeb, aħna se nerġgħu niltaqgħu jekk Alla jrid il-ġimgħa d-dieħla ħalli nagħmlu exercises oħrajn biex it-telespettaturi jibqgħu naturalment iżommu lilhom infushom fit.
Jekk jibqa' jkollu paċenzja bija Ġan bil-qalb kollha. U qed jieħu paċenzja ġanta. Qed jieħu. Nirringrazzjak u nawguralek. Grazzi Matteus, keep safe sa dan it-tant. Għandi filmat li rċevejna minant grupp ta' tfal minn Ħattard. Ħannarawh flimkien u mbagħad inkunu nistgħu ngħidulhom grazzi anki tal-qasmuh mal-telespettaturi tagħna ta' Niskata.